Il-problemi fost il-kandidati nazzjonalisti huma ferm aktar fondi, b'kandidati wkoll mhux jitħallew joħorġu fuq id-distretti li jridu huma. Sigħat wara konfużjoni sħiħa dwar l-għażla tad-distretti li fihom ser jikkontesta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, fuq in-nett Ivan Bartolo ikkonferma li kien għadu ma jafx u se jitħalla joħroġ fuq distrett ieħor. Jiena nikkontesta fuq id-disa distrett, hemm ċans li nikkontest ieħor, għandi diskussjoni wara din laqgħa naħilek il-verità però ma nafx għax irridu jkellmuni. Bartolo li ftit tal-ġimgħat ilu ħareġ id-diżappunt tiegħu wara li predenta li jieħu s-siġġu ta' David Take imbagħad kellu jikkuntenta bil-kontestazzjoni tad-disa distrett. Jiena qed innedi b'dan permess ta' dan il-messaġġ il-kampanja tiegħi, jiena se nkun qed nikkontesta fuq id-disa distrett u jien gburi ħafna li jiena parti minn dan il-partit. Bartolo serva ta' deputat nazzjonalista l-ftit xhur fis-sena 2020 huwa kien ġie elett f'elezzjoni każwali f'Marzu ta' dik is-sena meta rriżenjat mis-siġġu tagħha Marta Sportelli mid-disa distrett elettorali. Iżda ftit tax-xhur wara huwa ċeda is-siġġu għal Bernard Grech u meta mbagħad ġie vakat is-siġġu ta' Take ħada bi kbira li Bernard Grech kien sieħ.